Alex Borg ġie konfermat bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fejn fil-votazzjoni li saret fost il-membri tal-Kunsill Ġenerali huwa kiseb 98% tal-voti, riżultat li ġie ppreżentat lill-Kunsill Ġenerali miċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Mario Callus. Peress li Alex Borg kiseb 98.2% tal-voti validi mixħuta għalhekk il-Kummissjoni Elettorali tiddikjara elett f'dal każ ikkonfermat bħala kap tal-partit lil Alex Borg. Alex Borg ġie elett b'dan il-vot ta' fiduċja li kien wieħed rekord kif il-kunsillieri tawh il-fiduċja sħiħa tagħhom sabiex jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista għas-snin li ġejjin. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jtenni li ser jibqa' jaħdem biex il-partit jissaħħaħ u jiġbed leħ aktar nies. Grazzi u nista' nassigurakom illi dan huwa biss il-bidu għaliex baqgħna ħafna x'nagħmlu. 1492 kienu l-kunsillieri li vvotaw fl-elezzjoni li jfisser kważi l-membri kollha tal-Kunsill Ġenerali. Alex Borg irringrazzja lill-kunsillieri kollha tal-fiduċja li wrew fih sabiex jibqa' fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista u saħaq li dan ir-riżultat huwa biss pass ieħor biex ikompli jbiddel u jsaħħaħ il-Partit Nazzjonalista. Minkejja illi l-partit dejjem fil-maġġor parti kien partit b'saħħtu, partit glorjuż, partit illi bena l-ikbar kapitli ta' pajjiżna, kien hemm ukoll mumenti diffiċli. Mumenti fejn m'għandniex nistħu illi niftakru fihom. U m'għandniex nibżgħu nammettuhom. Mumenti fejn jista' jkun inqasna lil poplu Malti u għawċi. Però partit li jitgħallem huwa partit li jikber. Partit li ma jitgħallimx ma jikbirx. U għalhekk jien determinat hawn qudiemkom biex nitgħallmu mill-iżbalji li stajna għamilna. Għaliex xi nitgħallmuhom aħna nikbru, aħna nevolvu, aħna nimmodernizzaw, aħna nsiru aktar dinamiċi, aħna nsiru aktar qrib in-nies. Il-votazzjoni fetħet fin-nofsija ta' war nofsinhar kemm f'Tasannat u anke fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Alex Borg ivvota mal-ftuħ tal-votazzjoni bil-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perċi Kalaxxone u s-Segretarju Ġenerali Charles Bonello jiġħdu l-vot tagħhom aktar tard matul il-jum. Dan il-proċess beda l-ġimgħa li għaddiet bil-votazzjoni bikrija tkun mifruxa fuq jumejn u fl-aħħar ġurnata l-erba' il-votazzjoni għalqet fl-erba' ta' wara nofsinhar f'Għawdex u f'Malta għalqet fis-sitta ta' wara nofsinhar. Mal-għeluq tal-votazzjoni ġie mħabbar ir-riżultat b'saħħtu fost l-approvazzjoni ta' dawk preżenti fis-sala tad-Dar Ċentrali u wara is-sok tal-Kunsill Ġenerali illi tmexxa mill-President Mark Antony Sammut.